26 proposta mħabbra mill-Kamra tan-Negozji żgħar għandhom l-għan ewlieni li jerġgħu jixprunaw in-negozji Maltin u Għawċin anke fl-isfond tax-xhur ibsin li għaddew minnhom kemm bid-daqqa tal-pandemija kif ukoll b'dik tal-grey listing. Żewġ fatturi li tefgħu lil qatt ta' intrapriżi f'pajjiżna lura buħut minnhom iqisu s-sena d-dieħla bħala waħda li se tkun qed tiddetermina il-futur tagħhom. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Mamo tat spjegazzjoni ta' dawn il-proposti li qed jitresqu qabel il-budget tal-2022. Fost dawn hemm proposti li jindirizzaw il-problemi li nħolqu biż-żieda fil-prezz tax-shipping, proposta li tirrifletti dik li għamel il-Partit Nazzjonalista għal dan il-qasam. Qegħdin nappellaw il-Gvern li din is-sitwazzjoni tiġi indirizzata u qed nagħmel referenza wkoll għal proposta li għamlet l-Oppożizzjoni f'dan ir-rigward li aħna qbilna magħha li xi ħaġa li konna ilna nitkellmu fuqha. Il-Kamra tal-SMEs saħqet ukoll li jrid isir aktar investiment biex pajjiżna jkun jista' jnaqqas id-dipendenza tiegħu fuq l-importazzjoni. Indirizzata wkoll is-sitwazzjoni li żviluppat meta pajjiżna sab ruħu fuq il-lista griża tal-FATF. Pora Bela, direttur tal-Kamra, għamel appell lill-Gvern biex in-negozji żgħar ma jispiċċawx il-ħaruf tas-sagrifiċċju. Nisperaw li mhux se tiġi bħal tal-istorja li jeħelta il-makku u nibdew induru wara żgħar. Diġà hemm indikazzjonijiet li żgħar qed jiġu immonitorjati u din appell serju lill-Prim Ministru u lill-Ministru tal-Finanzi li l-affarijiet għandhom isiru kif suppost u ma ndurux wara żgħar. Fl-isfond ta' tibdiliet li n-negozji sabu ma' wiċċhom wara l-grey listing, il-Kamra qed tipproponi sistema ċentralizzata ta' ġbir ta' dettalji tal-klijenti biex tinqata' l-burokrazija żejda. Proposti oħra jinkludu twessieħ tal-brackets tat-taxxa, l-estensjoni tal-moratorja għan-negozji, grants għal ristrutturar fiżiku u anke diġitali ta' negozji, impenna l-aktar kompetittività fis-servizzi bankarji, għajnuna l-attivitajiet ta' team building sabiex jissaħħu dejjem aktar ir-relazzjonijiet bejn impjegati, skemi għal taħriġ, investiment akbar fl-istituzzjonijiet edukattivi, skema ta' scrappage għal vetturi kummerċjali, kif ukoll impenn serju biex għawdex jibqa' mħares billi jitwaqqaf kull żvilupp f'żoni jew diżett. Aktar fondi għal kumpaniji Għawċin li operaw fil-qasam diġitali, titjib fil-konnettività permezz ta' servizz blajru, tnaqqis fil-prezzijiet tal-vapur għal vetturi elettriċi u tkabbir fil-port tal-Imġar, proposta li wkoll saret mill-Partit Nazzjonalista.